Minn Chernobyl u splużjonijiet għat-Titanic u l-mowġ. L-għada li kien l-unika vuċi negattiva dwar l-impjant tal-gas f'konsultazzjoni pubblika, il-Partit Nazzjonalista kompla jikkritika l-proġett tal-Power Station il-ġdida li taħdem bil-gas. Din id-darba il-kwistjoni ma baqgħetx dwar splużjonijiet jew tixrid ta' gas, iżda saret il-mowġ. Bil-kellima l-enerġija tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli issa qablet it-tanker tal-LNG mat-Titanic. Per eżempju, Titanic suppost ma kellux jereq imma jereq. Portelli ddikjarat dan wara li ftit tal-ġimgħat ilu iddikjarat hekk. Huwa bomba jew mhux bomba dak Mela, tanker? Reno, meta kien hemm il-każ ta' Chernobyl, kulħadd ukoll kien jgħid li remota ħafna illi ssir splużjoni imma saret. 5 snin ilu ġewwa Ċipru ukoll remota ħafna kienet il-possibilità. Mhux ħanikontestat, jiena sempliċement. Il-punt huwa dan, inti lest illi tpoġġi lil poplu ta' Marsa Xlokk f'riskju ħadd ma kien jgħid illi Chernobyl se jisplod. L-esperti li tkellmu fil-konsultazzjoni pubblika u li ppreżentaw rapport indipendenti tkellmu dwar il-bidliet pożittivi li saru. Ir-residenti wkoll kienu pożittivi, anke jekk permezz ta' dan il-proġett mhux se jibqa' jintuża l-heavy fuel oil u se jkun hemm impatt pożittiv fuq l-arja. Il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista ma jridux il-proġett. Mhuwiex proġett illi qiegħed isir fl-aħjar interess tal-poplu Malti u Awċi. Intant, pajjiżna għandu bżonn 430 megawatt f'elettriku u 200 megawatt riserva skont direttiva tal-Unjoni Ewropea. Staqsejna lil kelliem għall-enerġija tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli liema impjanti se juża l-Partit Nazzjonalista biex jiġġenerhom. La darba l-BWSC u l-Interconnector mhux biżżejjed. Iktar kmieni din il-ġimgħa fin-Nazzjon iddikjaraw li jixelu delli mara l-antika. Quddiem il-kamera Sportelli kienet inqas komda tirrepetiha anke jekk huwa dak li se jkollu jsir mingħajr l-impjant il-ġdid. Il-lista tal-impjanti se jkunu ġenerati. Mela, thank you very much indeed, thank you. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista innota l-paniku u disperament politiku li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil għax m'għandu l-ebda pjana l-enerġija tant li wassal għal kampanja ta' biża'. Argumenti bla sens tal-oppożizzjoni li l-poplu aktar qed jitħaq bihom milli jibża' imsejsa biex jagħtu l-fatt li l-unika pjan li għandu Simon Busuttil huwa li mmorru għal heavy fuel oil u jerġgħu jibdew jaħdmu delli mara għannu ċ-Ċumnija li tagħmel parti minnu u terġa' tinfetaħ il-Power Station tal-Marsa. Il-Partit Laburista fakkar li l-poplu Malti u Awċi huwa favur il-qalba għal-gas, favur kontijiet orħos u favur arja aktar nadifa, għalhekk ma jistgħu qatt jafdaw lil kap tal-Oppożizzjoni li jrid irreġġa l-arloġġ lura għal qabel.